ikomplu jonqsu l-każijiet attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna. Fil-fatt in-numru ta' persuni pożittivi fil-Gżejjer Maltin issa jgħod 333. Dan wara li mit-testijiet li saru bejn it-3 u l-4 irriżultaw 8 persuni pożittivi fil-waqt li fl-istess perjodu 45 oħra fiequ mill-virus. Intant wara li l-anzjani fir-residenzi ngħataw it-tilqima tal-booster tal-COVID qed ikompli wkoll il-proċess fost anzjani fil-komunità. Iżda diversi anzjani kuntattjaw lin-Net News dwar l-iskariġġ li qed ikollhom jgħaddu minnu bla bżonn. Raġel ta' 92 sena li tkellem magħna u li joqgħod bib u għadba maċ-ċentru tas-saħħa tal-lokalità tiegħu għalilna li fl-appuntament li rċieva ġie mitlub imur il-Poliklinik tal-Furjana biex jieħu l-booster. Il-Ministru tas-Saħħa kien qal il-booster kien se jkun qed jingħata fl-eqreb post possibbli biex inaqqas l-iskariġġ lil dawk l-aktar vulnerabbli, iżda jidher li għal xi raġuni dan mhux dejjem qed isir.